Ġimgħa wara li l-Parlament approva 3 liġijiet fil-qasam tal-blockchain u l-cryptocurrency, il-kumpanija Palladium nediet f'Malta l-ewwel ICCO regolata fid-dinja li hija opportunità ta' investiment uniku fid-dinja tal-blockchain. Il-kumpanija qed timmira li tiġbor 150 miljun euro l-nofshom se jmorru għall-akkwistu l-kontroll f'Bank Ewropew. Waqt it-tnedija li saret fil-Borża ta' Malta, Sur Paolo Catafalmo, fundatur u chairman ta' Palladium, qal il-proġett se joħloq aktar minn 100 impjieg ġdid u se jkun punt storiku biex inaqqas id-distak bejn is-servizzi finanzjari tradizzjonali u l-cryptocurrencies. U għafaxħar li l-Gvern Malti tal-li kien minn ta' qudiem biex jirregola t-teknoloġija tal-blockchain anki permezz ta' taqsima apposta fl-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjari, l-MFSA. Very much in love with Malta, and I believe Malta is the best place now in Europe, if not in the world, to start a new company, especially in technology and blockchain. U għazit jgħid l-inizjattiva hija waħda mill-aktar opportunitajiet ta' investimenti uniċi fid-dinja tal-blockchain. One News tkellem ma' Andre Zerafa li spjega kif dan il-proġett diġà għamel użu mill-liġi li daħlet fis-seħħ il-ġimgħa l-oħra. Spjega kif dan il-proġett qed joffri dritt li tixtri isma f'sistema ġdida regolarizzata. Li hemm ġdid fih il-prodott huwa li over and above il-business model tiegħu jipprevedi illi bil-flus li ħajjiġbor minn din l-offerta li qed jagħmel ħajjibni dak li jgħidulu crypto exchange. Issa taħt il-leġiżlazzjoni l-ġdida illi għaddiet mill-Parlament il-ġimgħa li għaddiet u suppost jekk minn is-sejjer żball ħadd tiġi fis-seħħ fl-ewwel ta' Ottubru, crypto exchanges ħajjiġu regolati fihom infushom. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat, is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvio Xkembri u l-Kap Eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkieri. Il-Prim Ministru spjega kif il-viżjoni ta' pajjiżna flimkien ma' diversi partijiet wittiet it-triq sabiex Malta ssir magħrufa bħala il-Blockchain Island. Dan kif Malta tipprovdi futur f'dan is-settur u iktar kumpaniji qed jażlu jibbażaw l-operat tagħhom f'pajjiżna. Dan kollu fid-dawl li Malta approvat liġi li tirregola l-qafas ta' sistema regolatorja li se tassigura serħan il-moħħ lil klijenti kif ukoll investituri permezz ta' sistema trasparenti. Għalli bekk Malta hija l-ewwel pajjiż li għandha liġi komprensiva f'dan il-qasam. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri qal kif bħala pajjiż antiċipajna l-bidla u kif kien grazzi għall-Gvern li pajjiżna qed joffri ċertezza legali f'dan il-qasam. Ħabbar ukoll kif minn Ottubru li ġej ħajtniedu korsijiet fl-Università dwar dan is-settur tal-blockchain.